Se jkun qed jibda xogħol infrastrutturali sabiex titwessaq triq Buqana fir-Rabat. Ħabbar dan il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Ian Borch meta f'konferenza tal-aħbarijiet ta' dettalji dwar ix-xogħlijiet li qed isiru fit-toroq ta' pajjiżna. It-twessieħ ta' triq Buqana se jwassal biex inaqqas il-konġestjoni ta' traffiku għal dawk il-karozzi li jfrekkwentawha biex minna jmorru lejn il-Mosta u l-Imġarr biex jerħula lejn il-Gżira u Ċija. Il-ħsieb hu li hawn tiżdied karreġġjata oħra biex it-triq tkun iktar sigura u tingħaqad b'mod aħjar mar-roundabout tal-Mosta. Waqt il-konferenza ingħata wkoll spjegazzjoni tax-xogħlijiet li qed isiru fix-xhur tas-sajf biex jitwessaw toroq oħra bħax-xogħol li qed isir fir-roundabout ta' Ħallija u triq il-Mosta f'Ħallija, via l-avjazzjoni Ħalluqa, ir-roundabout f'Raħal Ġdid u ta' Ħall-Qormi u triq l-Ingieret il-Marsa. Fi kliem il-perit fi ħdan Transport Malta John De Micoli, lan tax-xogħlijiet hu li jindirizzaw l-isfida tat-traffiku. Bażikament l-iskopu primar aħari mhuwiex bil-fors dan, jista' jkun interventi oħrajn li jkun hemm bżonn fil-futur, imma f'dan l-istadju l-iskop tagħna huwa li ntaffu u nieħdu ħsieb ċertu bottlenecks anke f'da żmien fejn it-traffiku huwa daqsxejn inqas milli jkun fil-perjodu meta issa jibdew l-iskejjel l-universitajiet nafu li traffiku jiżdied, allura hemm ċertu anke forsi interventi li ħassejna aktar li nitlu għalihom issa fis-sajf aktar milli nistennew aktar quddiem. Ix-xhur tas-sajf huwa żmien ideali li tulhom isiru xogħlijiet neċessarji fit-toroq. Il-Ministru għat-Trasport Ian Borch qal li se jsir kull mezz possibbli sabiex dawn il-proġetti jitlestgħu mill-iktar fis possibbli. Għandhom l-iskop li anke jsiru fil-iqsar żmien. Fil-fatt għadek għażilna x-xhur tas-sajf u ħafna minnhom se jkun lesti qabel tibda anke l-iskola, oħrajn li huma iktar maġġuri u ta' iktar kobor, allura dawk jridu jsiru skont il-pjanijiet li nagħmlu. L-iskop huwa li nkomplu nżidu il-kapaċità fit-toroq tagħna u li nagħmlu t-toroq tagħna aktar safe.